Fl-ewwel 3 xhur ta' din is-sena żdiedet l-effiċjenza fit-trasport pubbliku. Effiċjenza li telet għal 96%, jiġifieri żieda ta' 3% fuq is-sena li għaddiet. Iddikjara dan fil-Parlament il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi b'reazzjoni għal mistoqsija parlamentari. Hawn innota li r-rotot kollha qegħdin jiġu segwiti l-ġurnata kollha permezz tal-informazzjoni miġbura mis-sistemi tal-GPS li hemm installati fuq kull karozza tal-linja li hemm fis-servizz ta' trasport pubbliku. Dan jikkuntrasta ma' dak li kienet isir qabel fejn l-eżerċizzju kien jiddependi fuq osservazzjonijiet fiżiċi għaldaqstant il-kejl tal-andament tar-rotot li qed isir fil-preżent huwa aktar tenibbli. B'hekk dan ir-riżultat jingħaqad moħrajn preċedenti li tejbu l-livell ta' trasport pubbliku kemm fuq il-livell amministrattiv kif ukoll is-servizz li jingħata lil dawk li jagħmlu użu minnu.